Nsellem lilek li qed tismani, il-paċi miegħek. Jiena Sister Teresa Agostinjana nilqek għal dan l-aħħar programm tagħna Uliet is-Sultan. Nittama eżis semmija li dan il-programm għenna biex niltaqgħu ftit aktar mill-viċin ma' dan is-Sultan waħdini tagħna. Nittama wkoll li kien okkażjoni li għenna niskopru l-identità vera tagħna. Tinsew qatt li aħna uliet dan is-Sultan li jħobbna immensament u jaf li l-kull wieħed u waħda minna bisimha. U għad-ġurnata dejjem jekk nissottomettu ruħna r-rida tiegħu veru, insibu postna miegħu f'din is-saltna fejn flimkien qatt nirrenjaw għal dejjem. Hekk ngħaddu għall-aħħar programm tagħna tal-lum. Insejħu Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Illum hekk se nitkellmu fuq personaġġ li dan jista' jakkompanjana ħafna fit-triq tagħna lejn Ġesu Kristu. Dan il-personaġġ jismu Marija. Ma' Marija nimxu l-qudiem żgur. Nafu li l-ħidma ta' Marija tibda mill-fiat tagħha, tweġiba tal-Verġni ubbidjenti għal pjan tas-salvazzjoni li bija tingħata lill-Ispirtu u tnissel il-Verb f'disponibilità fidila ta' għaddejja. Marija għamlet eżis semmija ir-rieda tal-Missier u għamlita kollha kemm hi. Fil-ġuf tagħha l-Verb sar fqir u umli. Għaliex? Biex jagħni lilek u lili. Hekk ftit ġranet toħroġ veru, ser niċċelebraw dan l-avveniment hekk kbir meta l-Iben ta' Alla ta' sar bniedem bħali u bħalek. Hekk darba Mosè staqsa lil mulej x'għandhom jagħmlu meta kienu se jaqsmu l-Baħar l-Aħmar li jekk timxi fih taf li se tereq u li warajh kien hemm l-edewwa. Il-mulej wieġeb lil Mosè u qallu ibqgħu mexxin il-qudiem. U meta Mosè qallu mulej hemm il-baħar qudiemna, kif nistgħu nibqgħu mexxin il-qudiem? Ir-risposta ta' Alla kienet il-poplu tiegħi l-unika ħaġa li jista' jagħmel li dejjem jimxi il-qudiem. U l-unika ħaġa li nistgħu nagħmlu aħna eżis semmija hi li nimxu dejjem il-qudiem. It-tentazzjoni tagħna hi li nħarsu lura lejn l-insuċċessi jew lejn il-fallimenti tagħna u dan u żball. Id-dnub tal-bieraħ spiċċa. Is-suċċess tal-bieraħ spiċċa wkoll. Jien irrid inħares il-qudiem u ngħidlu jekk hemm il-baħar qudiemi mulej nisimgħu jgħidli ibqa' miexi. Jekk jien naqa' mulej jgħidli erġa' qum. Importanti li tibqa' miexi u tibqa' miexi l-qudiem għax il-ħajja hi quddiemna mhux warajna, forsi jinbaqa' li 20 sena, forsi 5 quddiemi. Tinsewx, quddiemna qiegħda l-ħajja u mhux warajna. Importanti li nifhmu din għax ix-Xitan juża l-passat sabiex ikissirna, sabiex ifarrakna, sabiex jaqtalna qalbna. Eżis semmija, allura huwa faċli titkellem fuq din il-mara. Marija baqgħet dejjem mixja l qudiem u din il-mara lesta biex tiġi magħna. Marija hija ppreżentata bħala u mudell tal-Knisja, mudell ta' kull familja, mudell tal-fidi fit-twettiq ta' kliem il-mulej u ta' sottomissjoni u bidjenti għal-ħidma tal-Ispirtu. Mudell tal-kontemplazzjoni għax żammet dejjem il-kelma f'qalba. Mudell tal-evanġelizzazzjoni u ta' qadi ħerqan u umli. Mudell ta' mħabba, attenta u ħabbrika. Mudell tal-fedeltà fil-mixja wara Kristu sas-salib. U anki Marija hija mudell tat-talb. Aħna għandna nħobbu u nimitaw lil din omna qaddisa. Redentoris Mater tali huwa dokument serju li l-Knisja ħarġet fuq Marija jolqotni ħafna iklili għax hija f'armonija ma' dak li jiena qiegħda nipprova naqsam magħkom. Għax Redentoris Mater titkellem ħafna fuq il-pellegrinaġġ tal-fidi.
Il-konverżjoni hija mixja, hija proċess li jieħu snin u propju Redemptoris Mater jirrappreżenta lil Marija bħala mara li qiegħda tgħix dan il-pellegrinaġġ tal-fidi. U pellegrinaġġ ta' fidi mhux ħlief li inti iġġedded kuljum l-iva tiegħek. Isek għandek warda u qiegħda tinfetaħ. Il-Papa f'dan id-dokument jgħid ukoll il-konverżjoni mhix ħaġa oħra ħlief pellegrinaġġ ta' tweġiba lill-Alla li ħa l-inizjattiva. Jgħid ukoll il-Papa li dan il-pellegrinaġġ hija it-tweġiba, il-fiat ta' kull persuna għall-laqgħa tagħha mal-Ispirtu Santu. Ekku, hija risposta tal-inizjattiva ta' xi ħadd ieħor. Il-fedeltà, il-ġenerożità mhix qiegħda min-naħa tiegħi, jien f'ħajti nara ħafna infedeltà min-naħa tiegħi u ħafna fedeltà min-naħa ta' Ġesu Kristu. Nara l Ġesu Kristu jissapportini, ikompli jħobbni, ikompli jistmani u dan il-pellegrinaġġ huwa pellegrinaġġ ta' tweġiba. Mhux jien għażiltu imma huwa għażilni biex inkun nisranija għax kieku wisq probabbli jien ma kont nażlu qatt. Dan il-pellegrinaġġ joħloq spazju vitali fejn jitwieled Ġesu Kristu b'tali mod li n-nisrani isir mimli bih. Dan il-vjaġġ mhux importanti biss għalija imma anki għall-oħrajn. Dak li Alla jagħmel ġewwa fina ma jagħmlux b'risq tagħna biss sabiex jiena hekk nitla' l-ġenna malajr, imma dak li qed jagħmel fina ikun qed jagħmlu b'risq l-oħrajn. U dan għandu jenna għax meta jkollna mumenti ta' ejja, ta' depression, ta' tentazzjonijiet u aħna nsaqsu l-mulej, imma għaliex qed tagħtini minn dawn l-affarijiet mulej? U jien għandi nkun konvinta li dan qed jiġri b'risq l-oħrajn. Iva, ħalli jiena nkun nista' nifhem lill-oħrajn, ħalli jiena nkun nista' nader lill-oħrajn, għax jekk jiena nkun għaddejt minn mumenti ta' depression, ta' tentazzjonijiet, jiena nista' iżjed nader lil min ikun għadda jew qed jgħaddi mill-istess problemi li għaddejt jien. ċerti depressions u ġveru, ċerti frustrazzjonijiet, dwejja kbar li jaqbduna, inkunu nafu li Alla qed iħejjina biex jekk niltaqgħu ma' xi ħadd frustrat, depressed, faċli tifhmu għax inti tkun għaddejt minnu. Hekk meta Marija tilfet lil Ġesu fit-tempju għal 3 ijiem, Alla kien qed iħejjija għax kien jaf li kellha tgħaddi mingħajr Ġesu għal 3 ijiem meta jmut. Alla jaf se jiġri il-qudiem, allura lilna jħejjina għal ġrajiet li se jiġru, anke lill-oħrajn, għax Alla jħobbhom lill-oħrajn bħalma jħobb lili. U jekk hemm bżonn sabiex jiena nifhem lill-oħra, sabiex inkun nista' nadirha, sabiex sempliċiment nista' nżommilha idea u ngħidilha oħti, kuraġġ, nifhmek. Għal daqshekk biss huwa worthwhile li jiena ngħaddi minn ċerti esperjenzi. Importanti li meta nkunu għaddejjin minn mumenti tqal u diffiċli niftakru lil mulej qed jgħaddini minn dawn l-affarijiet b'risq xi ħadd ieħor. Jien għandi missjoni nerġa' ngħid b'risq l-oħrajn. Alla mhux qed jaħdem biss għalija, imma Alla qed jaħdem ukoll b'risq l-oħrajn. U dan kollu li qed ngħidu għexitu Marija. Hekk darba qrajt u din oġbitni ferm li Marija omna hija t-tbissima ta' Alla. Marija hija il-kapalavur ta' Alla għalina. Alla biex ngħidlek tant ħabna li tagħna lil Marija din il-mara sabiħa, Marija ta' Nażaret. Hekk darba kien hemm mara li marret fuq Patru u qaltlu sentik 5 liri ta' biex tagħmel li qudiesa għall Madonna. Alla dan, jaw qlajt grazzja kbira mingħand il-Madonna, qaltlu le ta' mhux għax qlajt grazzja kbira, imma rrid ngħid grazzi kbira lil Alla talli tagħna lil din omna hekk ħanina. Hekk il-fidi ta' din il-mara u ġveru kif tesprimi l-imħabba lej Marija.
Ek il-Papa ukoll kien nieda is-Sena Marjana, forsi tiftakru. Dan kien ukoll ġest profetiku għax il-Papa fehem li Marija hija s-soluzzjoni għal problemi tremendi li jeżistu. Naturalment u wkoll min għandu l-attaġġjament tagħha. U min għandu l-atteġġjament ta' Marija, iva, jista' jkun is-soluzzjoni għal problemi serji li qegħdin jaħkmu d-dinja. Mhumiex il-ħafna laqat li jsiru fil-United Nations u oħrajn, imma s-soluzzjoni vera hi Marija u kull min għandu l-atteġġjament tagħha għas-soluzzjoni li għandu bżonn il-bniedem tal-lum. Għaliex Marija hija s-soluzzjoni? Min jemela Marija? Marija l-ewwel nett hija dik li jemnet. Iva, Marija hija dik li jemnet bil-fidi, nislet bil-fidi u ġiet mażula biex minna titwielet għalina is-salvazzjoni fost il-bnedmin. Xiġifieri hija dik li jemnet? Redemptoris Mater li semmejtilkom number 14 jgħidilna dan il-kliem tas-sew stupend. Il-fidi tagħha tfisser tintelaq fih, tinfetaħ għal proġett li Alla qed ifassal fil-ħajja tagħha. Taċċetta dak li huwa ħejja u ippjana. 3 affarijiet fundamentali f'Marija li għandna bżonnhom ferm aħna wkoll eżis semmija. Marija tintelaq fih. Marija tinfetaħ għal proġett li Alla qed ifassal fil-ħajja tagħha. Marija taċċetta dak li huwa ħejja u ippjana għaliha. Ek l-ewwel insara kidbu li Ġwakkin u Anna meta kellhom lil Marija xtaqgħu jippreżentawha lil Alla fit-tempju. Però Anna hekk qaltlu le ta' lil Ġwakkin, qaltlu nħalluha tikber ftit lil Marija, ħalli anki naraw hija xi trid għax tippreżenta meta għadha tarbija ma hemmx ir-rieda personali tagħha. Meta kibret ftit, imma ddeċidew li joħduha fit-tempju u Marija hija sejra fit-tempju qatt ma ħarset lura, tant kienet mitlufa fuq il-laqgħa tagħha ma' Alla li qatt le ma ħarset lura. U meta waslet fit-tempju l-ewwel ħaġa li għamlet hija bdiet tisfen fit-taraġġ daqskemm kienet ferħana li sejra tingħata lil Alla. Marija kienet f'sintonija perfetta mar-rieda tal-Alla. Ma kienx hemm stonaturi bejna u bejn Alla bħalma hemm forsi fil-ħajja tiegħi u tiegħek. Kien hemm ċerta armonija bejn dak li ridet hi u bejn dak li rid Alla, bejn dak li xtaq Alla u bejn dak li xtaqet hi. Jiena naħseb nistgħu niġbru s-sigriet ta' Marija f'żewġ kelmiet li huma fundamentali għal ħajja tagħna. Marija kienet għaddejja u namrata. Għaddejja. Huwa ħares lejn iċ-ċokon tal-għaddejja tiegħu. Ekku, għaddejja u namrata. Ejjew nisimgħu parti mis-silta mużikali Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Fuq iċ-ċokon tal-għaddejja
Eżis semmija. Edna li Marija hija għaddejja u namrata. Ħanibdew mill-ewwel waħda. Għaddejja. Għax naħseb li hija importanti fil-ħajja tagħna li nifhmuha din il-kelma. Marija għaddejja. Min hi l-għaddejja tajba, maid tajba? Għaddejja tajba hija dik li tagħmel ix-xogħol li għatuha mingħajr ma toqgħod tippretendi xejn. Għaliex? Għax hija taf li mhux hija l-kmand. Mhux hija l-kaptan. Hawn għaddejja li jippretendu ħafna, dawn huma ħżina. Għaddejja tajba hija dik li tiġi tagħtiha x-xogħol u tagħmel dak li tgħidilha mingħajr ma toqgħod tippretendi xejn, mingħajr ma toqgħod issaqsi ħafna domandi għax taf li mhux hija l-kmand tad-dar. Issa aħna li ximbatu. X'inhu l-għerq ta' tbatija? L-għerq ta' tbatija tagħna hu għax aħna nippretendu wisq. Għaliex mara hija frustrata? Għaliex mara hija mdejqa? Għaliex mara jew raġel naturalment meta tqum ikollha qabti tibki? Għaliex il-geddum lilna ħafna drabi jirkibna? Għaliex? U propju għax jiena nippretendi u malli nippretendi jien ħambati. Malli nippretendi xi ħaġa minn innifsi, mill-oħrajn jew minn Alla, ħanidħol fl-infern, ħanidħol fit-tbatija, ħanidħol fl-uġieħ. Il-mument li jiena minix għaddejja li jiena nsir sinjura ħambati u għalhekk li aħna nbatu. Ħafna drabi nippretendi affarijiet minn innifsi li lanqas Alla mhu qed jippretendihom minni. Ħafna drabi pereżempju insibuha bitqila biex naħfru lilna nfusna, biex naħfru l-waqgħat tagħna. Imma għaliex għadni hekk nistaqsu? Għaliex għadni hekk? Imma aħfer lilek innifsek, hu paċenzja bik innifsek. Is-sigriet tal-mara umli u l-kapaċità li tieħu paċenzja bija nfisha. Tieħu paċenzja anke bil-waqgħat tagħha. Is-supervja li ma tittollerax li taqa'. Jeħtieġ ma tiskandalizzax wisq bik innifsek u tgħid imma kif jien kelli nagħmel dawn l-affarijiet. Aċċetta jekk il-mulej jrid jgħaddik minn dik it-triq. Is-sigriet hu li aħna m'għandniex modrija lejn nfusna. Aħna kemm ngħidu Alla jgħader u Alla jridna ngħadru lill-oħrajn, imma naħseb li Alla jridna wkoll ngħadru lilna nfusna. Ma nkunx daqshekk kattiv miegħi innifsi. Ma nippretendix wisq minn innifsi. Mhux biex inraddab jew inċekken il-ħajja tiegħi, mhux biex nagħmel il-ħajja tiegħi mingħajr sagrifiċċju, le, imma għax hemm ritmu li jien irrid nirrispetta fil-ħajja spiritwali. Iva, hemm ritmu li jiena rrid nirrispetta fil-ħajja spiritwali. Imbagħtu wkoll għax nippretendu wisq mill-oħrajn. Din hija tbatija li tiġri fil-familji fuq il-post tax-xogħol, insomma kull fejn inkunu. Minflok ma nara fl-oħrajn iġbija ta' Alla, irrid nimponi fuqhom iġbija tiegħi. L-oħrajn mista tagħmel hekk, li ħolk kieku għandu daqsxejn melħ f'moħħu, suppost dik ġietu f'moħħu ma qalix. Dik mista tgħin iktar. Ma nippretendix mill-oħrajn dak li kapaċi nagħmel jien nagħmlu u l-oħrajn inħallihom għax tkun qed tipprovoka t-tbatija għal xejn. Ħafna drabi mbagħtu għax nippretendu wkoll minn Alla. Kemm insibuha diffiċli biex bħal Marija nidħlu f'sintonija ma' Alla. Alla jrid isefter il-bżonnijiet tagħna. Dan kif il-loħti Alla għamlilha hekk? Dan kif lili ġrali hekk? Alla jrid isefter il-bżonnijiet tiegħi. Imma jekk Alla lill-loħti jrid jgħaddiha minn din is-sitwazzjoni, jien min jien biex nidħol bejn Alla u bejna. Le oħtok għax tħobba m'għandix tgħaddi minn dik is-sitwazzjoni, imma l-Alla oħtok għandha bżonn tgħaddi minn dik is-sitwazzjoni. Aħna nippretendu wisq minn Alla. Inħalluh jagħmelu. Marija f'dan il-każ hija diversa u għalhekk għedna li Marija hija propju is-soluzzjoni tal-problemi kollha. Għax Marija hija mara li ma tippretendix, hija għaddejja.
Ma tippretendix fuq anfisa. Per eżempju, meta l-anġlu qalila li hija kellha tkun Alla. Hija għarfet il-limiti tagħha. Ma kienx babba Marija, ma kienx ta' subajja f'ħalqa Marija, kif jista' jkun lanqas nara f'raġel. Però fl-istess ħin għarfet il-possibiltajiet enormi li jinfetħu qudiema. Fejn ma nasal xien ħasbet Marija ħajasal Alla. Hekk għandna nkunu aħna. Ekku, ma pretendiċ minna nfisa. Għarfet il-limiti tagħha, però għarfet ukoll li Alla jagħmel l-impossibbli. La darba qalu ħajkun minni skont kelmtek. Għarfet li hemmhekk qiegħda r-rieda t'Alla u kienet taf ukoll li hu il-mulej mhux se jqarraq biha. Marija qatt ma pretendiet xejn minna nfisa. Marija mara ukoll li ma tippretendi xejn mill-oħrajn. Marija ma tippretendi xejn lanqas minn Alla meta Alla qalla tarbija mingħajr raġel. Hija x'qaltlu? Okej. Meta Alla qalla grotta biex twellet li żgur mhux post iġeniku ħafna, hija qaltlu? Okej. Meta Alla qalilha eżilju post barrani b'lingwa barranija, kultura differenti, Marija qaltlu? Okej. Meta Alla qalla salib għat-tifel tiegħek u ta' 33 sena se jmut, Marija qaltlu? Okej. Għaliex? Għaliex Marija femet ħaġa waħda, tidher sempliċi di, però hija l-aktar ħaġa tqila fil-Kristjaneżmu. Marija femet li Alla huwa iktar bravu minna. Jekk nifmu din eżis semmija daqshekk, spiċċaw il-kriżijiet kollha tagħna. Jekk fimna li Alla hu iżjed bravu minna, daqshekk millum il-qudiem ħadduq il-ġedna. Iva, Alla hu iktar bravu minni u minnek, u allura kull ma qed jagħmel huwa tajjeb. Il-problema tiegħi mhux Alla forsi aħna ngħidu imma oħti li tiksira kull ħin miegħi, in-neighbor dejjem tgerger fuqi, hija ommi li ħadet li moħħi. U jien nistaqsik, wara oħtok, wara n-neighbor u wara ommok min hemm bela. Dawk huma biss l-instrumenti ta' Alla. Jekk jiena naqbad bajro u nibda nħażżislek biha, għaliex toqgħod tirrabja mal-bajro inti? Irrabja miegħi għax jien qed inħażżislek. U anki joħtok ommok u minnu huma biss strumenti f'idejn Alla. Alla qiegħed jippermetti li jħallihom jumiljawk, iċewknuk, jew forsi anki jfarġuk jew jikkunslawk. Għaliex noqgħod nirrabja mal-instrument. Nifhem bħal Marija li Alla huwa iktar bravu minni. Dan femet Marija u għax ma pretendiċ għexet ferħana u bdiet tiftaħ għajnejha u tapprezza għax kull min ikun ferħan japprezza. Marija bdiet tapprezza lilha nfisha, lill-oħrajn u lill-Alla. Nittamaw u nitolbu lill-mulej ħalli jtijuna dan ir-rigal. Nibdew napprezzaw lilna nfusna, inħarsu anki lejn l-oħrajn u nitbissmu għax huma wkoll rigal ta' Alla u napprezzhom. Meta ma tippretendix tibda tapprezza bħal Marija, tapprezza lilek innifsek, lill-oħrajn u lill-Alla. Kemm min tajjeb Alla, proset Alla. Nitolbu ħitina din il-possibilità li ngħidulu proset minn qalbna lill-Alla. Hekk, anke nħarsu lejn in-natura, ngħidulu proset Alla, kemm inti tajjeb. Kull ma jagħmel Alla huwa kollu tajjeb. Mela għedna li Marija hija għaddejja u jekk tkun għaddejja ma tippretendix. Imma Marija hija wkoll namrata għedna, namrata mimlija b'Ġesu Kristu f'ġufa f'qalba f'moħħa. Hija qabel ma welditu fil-ġuf, welditu f'qalba, hija taħseb fuqu, tħares lejh, hija tħobbu, qalba tħabbat ma tiegħu. Mhix xi ħaġa fiżika, imma hija ħaġa iktar profonda. Ekku, namrata. Jalla l-mulej, itina din il-possibilità li nkunu namrati ta' ħutna, namrati ta' nanfusna, namrati fuq kollox ta' Alla. Danu l-qofol tas sigriet ta' Marija, għaddejja u namrata, u allura l-ħajja tagħna tkun tassew sabiħa. L-isbaħ invenzjoni li jagħmel Alla u għalilna, għalhekk ma nkunux kattivi ma' nanfusna, anki b'rispett u x'veru lejn Alla li ħalaqna.
Marija timxi magħna. F'dan il-vjaġġ tagħna mhux tant biss bħala s-sieħba tagħna, imma wkoll bħala Ir-relazzjoni bejn l-iben u l-om hija irrepetibbli u anke r-relazzjoni li hemm bejni u bejn Alla, Mirjam ta' Nażaret, hija irrepetibbli, unika. U dan mhux paroli, din hija realtà. Hija verament ommi, verament hemm relazzjoni irrepetibbli. Qalba tħabbat ma' qalbi u meta jiena nibki hija tibki, meta nweġġa hi tweġġa miegħi. Kif tagħmel kull ma' wlieda. Marija lesta li tħammeċ ida biex tenna. Importanti, nersaq leha la tħobbni daqshekk. Żewġ ħins qabel nagħlqu hekk eżissemmija biex id-devozzjoni lejn Marija tkun iktar reali. Nilqgħu lil Marija f'darna bħalma laqaħħa Ġwanni. Għaddi ftit ħin magħha. Għamlu prayer corner hekk b'xi ikona ta' Marija u itlob qudiema hekk mod speċjali it-talba għażiża tar-Rużarju. Tajjeb li nimmaġina wkoll il-Marija miegħi f'kull sitwazzjoni għax tassew qiegħda ħdejna Marija. Nitolbu għatenna biex bħala ngħidu ikun dak li trid int mulej. Insellem u nirringrazzja lilek li segwejt dawn il-programmi. Nitlob lil Ġesu u lil Marija jixtru fuqkom il-ferħ u l-barka tagħhom. Il-paċi miegħek. Intu lejn tarbinni u tarafni, inti taf meta not meta nqum, inti taraf mill-bogħod sibijieti, mulejn taraf il-nexur waqfin tiegħek, ġaqati kollha inti tafhom sewwa. Inkun